Intefqu madwar 6 miljun u nofs euro biex tiġi vvintata gidba biskop malin speċifiku biex niġi politikament eliminat. Din kienet ir-reazzjoni ta' Chris Fern l-għada li rapporti fil-medja qalu li l-ex deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa kien vittma ta' stejjer folot inventati minn Stewart Healthcare f'kampanja li swiet il-miljuni u li fil-mira tagħha kien hemm dawk meqjusin bħala edewwa tal-istess kumpanija. Fuq il-medja soċjali Fern kiteb kif il-fatti żvelati huma prova ċara u konkreta li bħala Ministru għas-Saħħa dejjem kien sod fil-qagħdi ta' dmirietu lejn l-interess nazzjonali. Żied jispjega kif dak li sejjaħ bħala pjan malizzjuż sar f'żewġ stadji qal li l-ewwel għamlu li setgħu biex isibu l-ħmieġ dwaru u meta ma sabux għax m'hemmx iffabbrikaw il-ħmieġ minn żniedhom. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu mal-ġurnalisti it-tnejn wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Abela wkoll qal li hu dejjem kien konsistenti fil-pożizzjoni dwar Fern waqt li insista li l-Gvern qed jitkellem mal-avukati tiegħu biex jekk ikun hemm xi flus li marru għall-allegat ħmieġ imsemmi mit-Times fuq kampanja ta' stejjer folots dawk il-flus jiġu rkuprati. L-ex deputat Prim Ministru żied jgħid li dan il-frame-up mudlam sewwa 6 miljun euro u prova jwaqfu milli jkompli jaqdi dmirietu lejn il-pazjenti Maltin u Għawċin u lejn il-pajjiż. Fakkar kif meta dan il-ħmieġ ivvintat kien ippubblikat l-ewwel darba kien mar min jeddu għand il-Kummissarju tal-Pulizija u talbu jinvestiga li min-naħa tiegħu kien ikkonkluda li din kienet storja vvintata mill-bidu sal-aħħar. Fil-fatt ftit wara Fern ħabbar fuq il-medja soċjali li kiteb lill-Kummissarju tal-Pulizija biex investiga dan kollu. Iddikjara li f'din il-korrispondenza għamel li referenza għal email preċedenti tas-6 ta' Ġunju li għadda fejn talab li jiġu investigati allegazzjonijiet qarrieqa fil-konfront tiegħu biex skontu itapnulu ir-reputazzjoni tiegħu. Qal ukoll li jagħmel referenza għall-ittra tas Supretendent James Grech li kien informah li l-investigazzjonijiet irriżultaw li l-allegazzjonijiet kollha kienu folots. Minn barra hekk, Chris Fern kien talab biex jiġi investigat is-sors oriġinali li iżda l-investigazzjonijiet ma kienu taw l-ebda riżultat. L-ex deputat Prim Ministru temm jgħid li l-kontenut tal-artikli mtella l-bieraħ jitkellem waħdu u jidher ċar minnu s-sors wara dan il-qerq. Għaldaqstant talab ukoll il-Kummissarju investiga dak li qiegħed jingħad f'dawn l-artikli u fl-eventwalità li dak li jingħad jirriżulta li hu korrett iressaq lil persuni konċernati mill-aktar fis possibbli. Aktar tard f'kummenti li ta' lill-medja quddiem il-qorti Fern għalhekk. Ngħid biss li dan il-frame ta' 6 miljun jikkonferma l-integrità tiegħi, jikkonferma li jiena bħala Ministru dejjem ħdimt fl-interess tal-pajjiż u dejjem ħdimt u aġixxejt bla biża' jew favur lejha.